Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Idu lil dawk b'qalbhom imbeżza, għamlu l-ħila, la tibżgħux. Araw, Alla tagħkom ġej jitħallas. Il-ħlas ta' Alla wasal, u stess ġej biex isalvakom. Imbagħad jinfetħu għajnejn l-omja, jinfetħu id-dnejn it-torox. Imbagħad it-zopp jaqbeż bħala żiela u l-sin li mbikma jinħal bil-ferħ. Iva, igelgel l-ilma fid-deżert u l-widien fix-xari. L-art maħruqa tinbidel f'għadira u l-art nixfa fejn ta' ilma ġieri. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej iżomm kelmtu għal dejjem, jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej jeħles lill-imjasrin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Il-mulej jiftaħ għajnejn l-omja. Il-mulej jerfa' lill-milwijin. Il-mulej iħobb lill-ġusti. Il-mulej iħares lill-barranin. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. U li jżomm lill-iltim u lill-armla, imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem. Alla tiegħek, Sion, minn nisel għal nisel. Faħħar ruħ tiegħi il-mulej. Qari mill-littra ta' San Ġagbu Apostlu. Puti, tħaltux il-fidi f'Ġesu Kristu, il-mulej tagħna tal-glorja mal-ħars il-lellu ċuħ? Għax jekk fil-laqat tagħkom jidħol xi ħadd biċ-ċriket tad-deb f'subaħ u bil-bis il-ellex, imbagħad jidħol xi ħadd ieħor fqir liebes imċerċer u intom idduru ma' dak bl-ilbis il-ellex u tgħidulu in toqgħod komdu bil-qiegħda, waqt li l-fqir tgħidulu in toqgħod bil-wieqfa jew oqgħod bil-qiegħda fuq il-mirfes ta' riġlejja. Ma jidrilkomx li tkunu qegħdin tagħmlu għażla bejniethom u hekk issiru mħalfin qarrieqa? Isimgħu ħuti eżiż. Mhux Alla kien li jażel lil foqra d-dinja biex jistanu fil-fidi u jsiru għerrieta tas-saltna li wiegħed lil dawk li jħobbuh. Alleluja, alleluja. Ġesu dar il-Galileja kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' martu djufija fost il-poplu. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu telaq mill-inħawi tal-belt ta' Tir, għadda minn Sidon lejn il-baħar tal-Galileja, fl-inħawi ta' Dekapoli, u ġibulu wieħed trux imbikkem u talbuh iqedlu idu fuqu. Ġesu ħarġu għalih waħdu minn qalb in-nies, daħħal subaħ f'idneħ u meslu l-sinu bir-riq tiegħu. Imbagħad refa' għajnejh lejn is-sema, tniet tnejjida u qallu effata, jiġifieri infetaħ. U minnu fih widnejh infetħulu, l-irbit tal-sinu nħallu u qabad jitkellem sewwa. Ġesu wissihom biex ma jgħidu lil ħadd, iżda aktar ma wissihom, aktar bdew ixandruh, u mimlijin bil-għaġeb bdew jgħidu: kollox għamel tajjeb, jagħti smih lit-torox u l-kliem lill-imbikmin. Kanu 23 ħadd fi żmien ta' matul is-sena, u llum Ġesu jagħmel miraklu u jfejjaq bniedem trux imutu. Dan jagħmlu billi jmiss lir-raġel, anke bil-kelma tiegħu infetaħ. L-istorja tgħidilna kif Ġesu jfejjaq kemm il-ġisem u kemm ir-ruħ tagħna u tinqeda bis-simbolu ta' bniedem trux imbikkem. Aħna nixbħu ħafna lil dan ir-raġel, għalkemm ħafna minna jistgħu jisimgħu, kollha għandna problem biex nisimgħu lil Alla. Ma nisimgħux il-kelma u l-kmandamenti tiegħu. Ħafna minna iqattaw aktar ħin fuq ħwejjeġ anqas importanti milli jaħsbu dwar Alla jew jaqraw il-Bibja. Ruħna ittarxet. Din problema kbira għax il-kelma ta' Alla tatina l-ħajja, il-kelma ta' Alla ħalqet id-dinja u tkompli tiffurmana. Ir-ruħ truxa tagħna i-problema wkoll għax jekk int ma tistax tisma' tajjeb, lanqas tista' titkellem ċar. Naqraw li r-raġel trux fl-istorja kellu wkoll diffikultà biex jitkellem. Ma setax jitkellem ċar. Aħna nixbħu lil dan ir-raġel u jissimbolizza kif meta ma nisimgħux il-kelma ta' Alla, lanqas nistgħu nitkellmu sew dwaru bħalu għandna bżonn il-fejqan ta' Ġesu. Kif jagħmlu dan? Ġesu jfejjaq lir-raġel billi l-ewwel joħorġu għalih waħdu mill-folla, iħallu warajhom l-istorbju u d-distrazzjonijiet kollha. Imbagħad Ġesu jdaħħal subaħ f'idnejn ir-raġel, jitniet biex joħloq konnessjoni mar-raġel u ma' Alla u jgħidlu infetaħ.
Ir-raġel jibda jisma' u jitkellem b'mod ċar. Bħal dan ir-raġel nistgħu nerġgħu nitlu f'rabta Malla permezz ta' Ġesu fil-quddiesa, fit-talb u billi nimxu wara l-eżempju kollu mħabba li jagħtina għal ħajjitna. Meta nqattu iżjed ħin nisimgħu lil Ġesu, nerġgħu nsibu r-rabta tagħna ma' Alla u jagħtina l-kliem biex nitkellmu b'konfidenza dwaru u dwar imħabbtu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!